Kif nistgħu nipproteġuk? Kienet din id-domanda ta' deputat nazzjonalista Tonio Fenek lil wieħed mill-uffiċjali pubbliċi li kienu jaħdmu għalih, Carlos Kamenzuli, ma li sar jaf li skada l-kuntratt tiegħu bħala direttur fl-NSO u issa kien se jinżel fil-grad ta' manager. F'sensiela ta' emails ġodda li qed jiżvela One News, Carlos Kamenzuli jibda billi jirreferi għal artiklu f'Di Malta Independent dwar il-prodott gross domestiku u l-manifattura filwaqt li jemes graf li eventwalment f'email separata jgħid lil Tonio Fenek biex ma jippubblikajhiex. Kamenzuli li l-lealtà tiegħu fil-kariga suppost tkun lejn il-Ministru għall-Finanzi jgħid li Edward Cicluna għandu bżonn kors fl-analiżi tal-istatistika. Jikwota wkoll artiklu fin-Nazzjon u jinforma lil grupp li dan il-ġurnal qed jirreferi għalih meta jsemmi direttur fl-NSO li mhux se jkollu l-kuntratt estiż. Kien f'dan il-ħin li Tonio Fenek esprima x-xewqa tiegħu li jara kif se jipproteġih. Chris Paċ mill-Bank Ċentrali iwieġeb li għandha tinħareġ stqarrija mill-Partit Nazzjonalista fejn l-Oppożizzjoni tesprimi l-fiduċja tagħha fid-direttorat li jmexxi Carlos Kamenzuli filwaqt li tgħid li m'għandux ikun hemm intħil politiku fl-NSO. Paċ isostni li bistqarrija bħal din Carlos Kamenzuli m'għandu xejn xitlef, anzi isservi ta' pressjoni biex il-Gvern ikollu jpoġġih x'imkien ieħor. Kit Zara mill-MFSA jissuġġerixxi li l-Partit Nazzjonalista ma jidhirx li qed jiddifendi direttament lil Carlos Kamenzuli. Tonio Fenek jaqbel ma' Zara u jgħid li għalhekk għandha tinħareġ stqarrija ġenerika. Fl-istess ħin l-eks Ministru tal-Finanzi jgħid lil Kamenzuli li fuq il-kwistjoni personali tiegħu għandhom jiltaqgħu wiċċ imwiċċ ħalli jiddeċiedu x'azzjoni tista' tittieħed. Kamenzuli iwieġeb Grazzi Tonio, napprezza, se nċempillek. Il-persuna li rrid jipproteġi Tonio Fenek huwa l-istess wieħed li mill-emails li ġew żvelati sa issa tal il-Partit Nazzjonalista qabel ma kienet pubblika informazzjoni dwar il-klassifikazzjoni tad-dejn pubbliku, kixef statistika dwar il-produzzjoni industrijali, kixef ċifri dwar id-dħul mill-VAT u kixef statistika fuq il-prezzijiet tad-dawl li tintalab mill-Eurostat kull 6 xhur.